L-isptar Mater Dei illum aktar minn qatt qabel jinsab taħt pressjoni kbira. Wara li pajjiżna fl-aħħar ġimgħat ra numri rekord ta' każijiet tal-virus, l-isptar sab ruħu taħt stress kbir, tant li fl-aħħar jiem kellha tinfetaħ ukoll is-It-taqsima tal-Kura Intensiva. Net News irċieva informazzjoni li l-konsulenti f'Mater Dei qed iħejju ruħhom għal dik li qed ibassru li se jkun l-agħar perjodu għall-isptar sa minn meta faqqet din il-pandemija. Fi kliem dawn il-konsulenti, s-sitwazzjoni fl-isptar hija kritika u Mater Dei issa jinsab kważi mimli. Ħaddiema li tkellmu magħna esprimew tħassib dwar x'jiġri f'każ li jinqala inċident kbir f'pajjiżna. Tħassib rifless ukoll mill-President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba Martin Balzan li spjega kif l-akbar pressjoni qiegħda fuq il-kura intensiva. Minkejja li f'Mater Dei hemm 5 ITUs miftuħin, fadal ftit ħafna sodod li huma mhux mimlija bil-COVID u għalhekk is-sitwazzjoni għadha kritika. Barra minn hekk qed jgħiduli sħabi li qed jaraw iżjed nies ta' età iżgħar fit-tletinijiet u fl-erbgħinijiet. Il-President tat-Tobba appella għal darb'oħra lill-poplu sabiex kemm jista' jkun joqgħod id-dar. B'hekk wieħed ikun mhux biss qed jipproteġi lilu nnifsu imma jkun qed jgħin ukoll sabiex tittaffa l-pressjoni fuq l-isptar u l-ħaddiema tas-saħħa.